Franġisku dommi tbawt mis-sema sabiex intkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris. Erfajt qima lil-tarbija, ħadda nbozza lil-marit, wissejt brieda lil-min stħaqlu biex ibiet kull tiġrib. Għal kulħadd għandek tbissima, lejn kulħadd tixtieq tkun qrib biex bidek tmissidbatija ta' min miexi bis-salib. Papa Franġisku dommi tbawt mis-sema sabiex tkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris. Papa Franġisku dommi tbawt mis-sema sabiex tkun ir-raj. Tmexxi l-poplu talla lejn mera ta' mħabba jekk naħsbu fl-oħrajn. Ġejt mill-Arġentina, l-Amerika Latina, ħadd l-isem ta' Franġis. Bħal f'qajjar tas-Sisi tixtieq li l-Knisja tirfed b'ġitu ris.